Ekku, u mi għandi il-loba de box, le soltu nil-labu għaflaħħar imma l-lum għattilkom għanna ħafna affarijiet. Ġodda ħna dem niprofaw namlu ħafna affarijiet, ġodda u dal-waqt u għanna ħafna affarijiet li ma kontu xtafu ma de box, sen il-labu għessa fejn najdilkom il-lum. Għallew il-darba de box, sej konna ġili kena rġili, ma għatma kena zew ċirġili, l-lum għanna zew ċirġili li ħaj parteċipaw kontra xulxin. U l-ewel wieħed u għaprofju dan, naraw. L-ewwel darba waqt The Box ser ikolna żewġ konkorrenti maskili jilabu kontra xulxin. L-ewwel wieħed huwa ħatlif George Tabone. Kif inti? Tajjeb, mhux għaz. Preparat George hekk għal Dibox. Insomma preparat li wasalt sa wkoll biżej. Imma għandek xi numru partikolari. Ej, tajdulix. Tajjeb, jiena nawguralek il-numru li għandek inti f'moħħok huwa numru ta' The Box biex tirbaħ il-panelli solari. Awguri. Thank you. Kif inti, George? Mux għazin. Preparat, għandek numru, smajtek tajt, moħħok, eh? Is-soltu tarana u s-segwina u s-saqja ta' unik. Ġili tajtu dan numru. Iva? Min jaf kem jajdu, nax ġorġ ikum marra u koll, kem il-derba ka fl-udjenza u koll parti mill-udjenza tana, pero min jaf kem il-derba ka nismaħħom jiltaqaw miħaj, taf li kikwin dak il-numru għad nazel, eħem id-dar u koll, kullħat jiprofa jaqta fejn tinsab The Box u fejn jinsab u koll ir-rigal il-kbir. Ma George, għattilkom għanna raġel ieħor li huwa propju dan. Naraw. It-tieni konkurrent Harry Scarpello. Għandek kunjamok partikolari. Iva, iva. Suppos ġej mill-Italja xinbi. Scarpello. Mela. Harry, għandek xi numru partikolari f'moħħok illi ġejt bittira liħ? Għandek partikolari. Tajdulix. U suġġeriet li t-nejl marra. Mela, għandek tlieta. Forsi għalla dawk it-tlieta jkunu dawk it-tlieta li ħajkollok fil-finali u jalla tażel The Box il-kaxxa li għandha il-panelli u tirbaħ ukoll. Jiena nawguralek. Nirringrazzjak, thank you. Harry, kif aħna? Għażin grazzi. Qed nisħajilni llum hekk sni fil-familjarjali. Għandna l-George, għandna l-Harry. Żewġ ismijiet li huma sinonimu mal-familjarjali. Imma ovvjament il-prinċip Harry twelet warajk, twelet qablu fil-verità. Ħafna. Jaġobni anke kif għalek żmar kun jomok ukoll. Preparat biex tilab? Iva. Eh? Ejja ħana raw forsi xi ħadd minnkom illum. Jiena xxielu jieħu miegħu id-dar il-panelli solari. Grazzi lill-ISD dak huwa regal kbir li għandna f'kaxxa minnhom infakkarkom illi f'kaxxa minnhom insibu il-8 Smart PV panels. Ovvjament, hemm miktub hekk, m'hemmx il-panelli ġol kaxxa, raġunatu. Grazzi lill-ISD ta' solar edge inverter u fil-fatt ukoll huma ta' 270 watts. Dak ir-rigal jista' jkun ta' xi ħadd minnkom illum jekk issibu u tibqgħu b'dik il-kaxxa li taħsbu illi fija hemm il-panelli. Fakarkom imbagħad li hemm 10 kaxxi minnhom minn daw it-30 illi ma fihom xejn u l-kumplament għandhom rigal ta' konsolazzjoni grazzi għall-sponsors tagħna. Preparati? Preparati. Il-ħames minuti tilqu issa tlaqna għal The Box u naraw min se jilab bejn Harry u George, min se jibda li għażel tliet kaxxi lil-min, okej George, hija hawnhekk għażel tliet kaxxi biex ittihom il-Harry. Sa dan it-tant Harry il-ħaq ukoll aħseb għal dawk it-tliet kaxxi li tixtieq illi tagħti lil George li qed jikkompeti llum kontrik għall-logħba The Box. Għadnilkom l-ewwel imma nerġa' nagħmilha ċara x'qaluli minnaħa tal-produzzjoni importanti lil kaxxi ma ċalquhomx. Għalli hemmhekk, mela. Harry, għażel tliet kaxxi biex ittihom il-George. Infakkarkom sa tant jekk hemm minnkom li qed tarawna tixtiequ wkoll tkunu parti waqt The Box, tistgħu tibatu lili fuq l-Instagram tiegħi Rainbow Official jew inkella tibatu messaġġ privat fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook. Taħin numru 4, numru 10, un numru 5. Mela, George, inti għandek il-5, l-10 u l-4, għandek l-opportunità li taqbad żewġ kaxxi li matriċ u tiġi u tbiddel ma' tnejn oħra li fadalli hawnhekk. Ħadd il-numru 5 u n-numru 4.
U ħatiħu żewġ kaxxi oħra. Mela, il-numru 30 u n-numru 14 nejnek fil-kas, ok? Heri, tista' tagħmel l-istess, aqbad żewġ kaxxi li matriċ min-numru 18, 29 u biddilhom m'hawnhekk. Nitlobkom biex tagħġuna għall-proċess ħalli nilħqu nagħmlu l-logħba kollha li x'hekk iskad il-ħin ikollna nieqfu fejn nkunu spiċċajna. U ma tkunux għamiltu l-partita kollha fil-verità, allura ikun jibda biss l-aħħar partita tiegħi. Numru 11 u numru 24. Dawk huma żewġ numri illi ha Harry. Ħa naraw issa min-naħa direzzjoni li min se jgħażlu bejn Harry u George. Harry, intażilt inti biex taqbad kaxxa minn tiegħek. Għandek in-numru 11, in-numru 24, in-numru 23 u biddel kaxxa waħda mata George. George għandu n-numru 30, in-numru 10 u n-numru 14. Ma nkunx nitnaġġilkom imma jkolli minħabba li nkunu ristretti fil-ħin. Ħadlek in-numru 10 u tak in-numru 23. Dan huwa l-aħħar ċans għalikom it-tnejn, George u Harry, biex bidlu kaxxa waħda biss ma li fadal li hawnhekk. Tistgħu ma tażluwiex bħala the box għalikom jew tista' jkun illi tażlu il-kaxxa li tibdlu bħala the box. Mela, ħajibda George. Mbagħad ja Harry. Ej għattilhom għaġlu issa preparaw tajjeb mela. Għadna n-numru 18. In-numru 22. Mela, George u Harry, din kienet the box għalikom, spiċċajtu bi tliet kaxxi, kif dejtu ovvjament, però issa tridu tispiċċaw b'kaxxa waħda biss. George, limi the box għalik. Harry, limi the box għalik. Dik id box għalikom. Tafu li najda kemm id-darba nerġa' nirrepetiha li jimma nkun nafx xejn fejni ġili pruvajt immistaqtajt qalbi u kważi kważi nħu gost għaliex nilab magħkom. Il-ġimgħa l-oħra inserta f'persuna għażlet the box u jiena tajt ta' kaxxi li kważi ma kien fihom xejn, però jista' jkun li jiena ntikom kaxxa li tkun fiha il-panelli. Imma it-partita tiegħi apparti minn dan kollu ħatkun hekk. Flok il-numru 11, ħalli u li għawnek. U jiena intik il-numru 21. Għalfejn għax ftakart fil-rebbija, tant li ħares il-qoddim lejn din il-rebbija li jek ftakart fih. Għanżomni. L-aħħar risposta tiegħek hija. Għanżomni. Ħares lejn il-kamra u għajtli. Għanżomni. Li hija n-numru 11. Ok, mela Harry, ħajibqa' bin-numru 11. U l-istess partita ħana mela lil George. Wara l-prinċep Harry ħammorru għar-re George. Flok 30. Ħantik il-21. Tabda. Not mod jabda, nisu. Mela, ħantik il-21. Taċċetta Iva jew le? Le, t-terti. Għara semmek u għajdilom? Il-terti. Ħajibqa bit-terti. Ok, il-soltu tafu illi bl-envelop toħroċ. Ela. Immela l-lum. Maġit. Le, dan għal-bot minnaw. Ija. Mela. Mux għaw edha, ma l-lum. Ċifra. Batit li filmat, għan għaw fej edha. Hello, Ryan. Assisini. Bye-bye. Bye-bye. Ġifri, inti edha s-sili u maħatni xli li mux sewe. U darba ħat jax mur s-sibt. Mmissi għawa li li, għantu għak ismina u nek.
Nistajdila, taj da kif maħdit nix il-ġimaddila, mela, nafet kod it-istennew għabba, dak il-filmat Helluis. Fil-fat roko baqari għetar għallu, innu tajtu għalġi s-soltu, u fuq tijaw, meta jizma l-lela, immu s-sabaqari għet. Kważi kważi għamilna għafal, bullu, ma s-sajl taqa maħħata, s-sana ġurnal taqa u mela, ok, roko. Nixtuq nirringrazzjaw ukoll l-sponsors, grazzi l-Petlaf, l-Koreno kif ukoll l-tim kollu ta' Petlaf għall-ħwejjeġ ta' Rocco, grazzi ukoll l-sponsors personali tagħna. Tinsewx ukoll il-Facebook page hemmhekk ta' Rocco li tistgħu terbħu wkoll iva dal-waqt xi ħadd minnkom se jerbaħ 200 euro xi jonfoq Bay Street kull ma titgħamel like fil-Facebook page Rocco Dixxiba. Wara kif qed taraw hemmhekk, għamlu like u xer ħalli ħadd oħru wkoll jagħmel bħalkom u tistgħu terbħu wkoll. Hemm ħafna nies li jistennew xi kull qed jagħmel Rocco għaliex il-Facebook page tiegħu hija attiva ħafna, ġifieri kuljum ikun hemm ritratti differenti ta' xi kull qed jagħmel ukoll u anke magħna. Grazzi lil Bata għaż-żraben kollha tagħna, grazzi lil Corte Fiel u Pedro Del Hierro għall-ħwejjeġ kollha, grazzi wkoll l-Antonius Barber Shop għal xahri, grazzi lil Tuwako għal nuċċalijiet tagħna u kif ukoll għal contact lenses u grazzi qed tmur ukoll Iljana Montebello minn Pexispell għal l-irto, grazzi ukoll il Golden Rose tal-make-up u ningrazzjaw ukoll il-John Kirkop minn Ġeġer Kirkop Fotografi li tista' ukoll taraw ritratti kollha waqt sibtek eżattament x'in jispiċċa sibtek. Mela, l-envelope hija fidejn Ġożmar. Ħana differenti minn ela, u xi ħaġa oħra aħna xorta Mirjam tad-din inżbatitilha dan il-lela u ħalli mhux sa neħdu jiena. Le tħallex fidej Lawrence, ma ssibux. Tiġżomm jela jienu. Alright, ġibu la waħda. Mirjam. Mela, grazzi lil Mirjam. Ħalliwla x'tieħu gostu ma tgħidilha thank you Mirjam. Grazzi. Grazzi ħafna wkoll li ma kenitx mala, ma kenitx taf imma ovvjament għandha wkoll ħelu. Mela, fidejja il-famuż envelope. Nibdew? Harry. Il-numru 11, iftaħ. Mi wicċek ma l-ewri jom daqax. Mi wicċek jisu brodu. Vojta, vojta. Vojta. Nikkonfermaw li hija vojta. Nada. Ma somma, xorta ħad gost ġieti kompeti maħna u ħad esperienza u kollu ntuk xi ħaġa wkoll rigal ta' konsolazzjoni. Mela, ħanares biex ħabbat mill-kurzita. Tiftaħix. Ħassasik mistoqsija. X'ġalek li tażel numru 30? Ġiet moħħi daqqa waħda. Imma kont preparat mid-dar jew? Mid-dar kelli preparat numru ieħor, imma hawnhekk. Li kien tista' tgħidli? Il-14. L-14. U għazilt il-numru 30 ek. Jien ngħidlek. Li għad viċin ħafna. Għalix il-panelli edin fin-numru 29. Kiku mort numru ktar jħasra. Iktar lem. Kienu jkunu għandek, mela, l-ewwel net fi 30 litteralment inna xilkom it-tnejn tażlu għax li ma fihom xejn fil-verità. U niftħu 29 ma jgħidilniex li qatt kien fi 29 ma nafx. Sa fejn fi ma naf jista' jkun ta' xi sena kemm inna nagħmlu programmi. Fi 29 ovvjament għandna l-panelli illi se jkunu magħna mill-ġdid il-ġimgħa d-dieħla. Għab kattilkom u koll diġa, nerġan fakkar kom minn ixtiq li jkun bħal parteċipanti ta' tudu pjaċiru. Pero, ovvijament nawguraw illi jintħepu kem jista' jkun malaj, għalix, kif dejjem ngħidilkom u koll, hemm sponsors oħra li wara dak ir-rigal sejtuna wkoll rigali oħra. Grazzi li kontu magħna. All right, infakkarkom illi minn hawn u ftit ieħor ukoll se nitkellmu rigward il-Eurovision The Box. Ovvjament ħad tkun magħna l-ġimgħa d-dieħla. Waktar u waktar parteċipanti, per ma nftit ieħor ukoll għandna ħafna ħbarijiet li ma kontux tafu mid-dinja tal-Eurovision. Però apparti mek ukoll xtaqt infakkarkom fil-kompetizzjoni ta' Paul Target
U ningrazzja wkoll il-Portarget ta' setta għandna anke llum kellna bżonn mejda milinna grazzi ħafna Paul. U l-ittim kollu tiegħek li nsibuhom dejjem tajnuna, però Portarget ukoll qed irebbaħkom dik il-bespoke furniture manufatturata u diżinjata minnu kull ma tittamel idħol fil-Facebook page tagħna, għamel like u għajdilna għalfi ħaqek li terbaħha inti. U xaħat minnkom ukoll jista' jerbaħ ukoll dik il-bespoke furniture diżinjata u manufatturata ukoll minn Portarget. Grazzi! Mil-ġdijt il-parteċipanti, grazzi lilkom li titlu fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook, grazzi wkoll tal-likes, napprezza ħafna ħafna u tal-kommenti sbieħ li d-dejjem ta' d-dunna. Ħankunu ma'kom minna u nuftit juħor, kif għatilkom ħafna affarijiet li ma kontux tafu. Awem!